Sal-aħħar ta' din il-leġislatura, gvern immexxi minn Joseph Muscat se jkunu ppubblikati l-kuntratti maġġuri kollha li jagħmel. Diġà ppubblika dak ta' trasport pubbliku dak fil-qasam tas-saħħa b'attitudni li differenti minn dik ta' gvernijiet preċedenti. Dan kontrarju għal dak li seħħ fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Ta' dettalji dwar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt ir-risposta tiegħu għad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni brabta mal-Baġit 2017. Muscat wieġeb għall-ispekulazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni li jipprova jorbot dak li ma kienx ippubblikat mill-ewwel ma' korruzzjoni. U hawn qabbel ma' sitwazzjoni fi żmien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Mela kien hemm il-korruzzjoni fl-MIA għax jien iċċekkjajt mal-Attorney General qed nista' nippubblikah kollu kemm hu l-kontratt tal-MIA għalli le għax hemm klawsola li ma tħallinix nippubblikah kollu. L-istess jista' jingħata l-privatizzazzjoni tad-diviżjoni tal-gass tal-Enemalta, proċess li kien maqsum f'diversi fażijiet bit-trasferiment tal-operazzjonijiet bejn l-istess entità u l-Liquigas isir fl-2009. Għax hemm ċaru tont illi fil-kuntratt mal-Liquigas l-Enemalta ma tista' tippubblika kważi xejn. Semma wkoll eżempju tal-kuntratt iffirmat mal-kumpanija Griega tal-Maltco. Maltco Lotteries ingħatat il-liċenzja tal-Lotterija Nazzjonali fl-2004 għal 8 snin. Sussegwentament fl-2012 l-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek u Maltco iffirmaw konċessjoni ta' 10 snin. Kienu ġew għandi il-riċevituri tal-lotto qaluli nistgħu naraw kopja ta' dan il-kuntratt. Qedtilhom naħsibx li hemm problema. Kellmuni lura min-naħa tal-AG qaluli ma tistax ta' dak marbutin mhux li ma nippubblikahx illum. Meta l-Maltco m'għandix l-ebda mhux qed nitfa' l-ebda suspett fuq dal-kuntratt imma qed nuża l-kell tal-kap tal-Oppożizzjoni. Meta l-Maltco ma jibqgħux xi darba forsi jieħdu sem u jieħdu ħsieb il-lotteriji ta' Malta, xorta ma nistgħux nippubblikaw għax hekk intrabattu intom. Wara li ta' dawn l-eżempji, il-Prim Ministru reġa' tenna li dan il-Gvern se jimxi differenti. Dan huwa gvern li sal-aħħar tal-leġislatura ħajkun qiegħed jippubblika kull kuntratt maġġuri illi għandna. Bi pjan